Il-kumpanija Korintja se tkun qed tinvesti biex fejn illum il-lukanda San George tkun żviluppata l-aqwa lukanda l grupp qatt madwar id-dinja. Sar il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqgħa konsultazzjoni pubblika bit-tema gvern li jisma. Il-lukanda l-ġdida li jkollhom f'Malta tkun ta' livell għatmaratu Malta tkun ta' livell ta' sitt stilel li tkun aħjar saħansitra mill-lukanda il-li għandhom f'Londra u um minnan nefissa dak il-fat ħajer fal-fu l-settur kollu. għax ħattun bat il tajjab il-level -ll tijaw. Tabarokolli mistenni kunen program ġdid n-negozji z-Zaromedi. għada l-Unjoni Ewropea mistennija tat l, l approvazzjoni taħħa li malta tkun l-ewel ewwel pajis fħajkonna pakkeġ ta' inċentivi għal kumpaniji z jitħlu l-banek kif nittamaw il-li jitħlu il-leverage tal-fondi li ħajkunu disponibli madwar 15 miljon nistaw nwaslu sabiex jikunem fond ġdijt available għall smis ta' 60 miljon euro. Tkellem dwar kif kruċjali għal-izvilup ta' pajizna mis-settur tal-enerġija. Il-Prem-Ministru fakkar li l-axar pakket internazjonali li gvern malti negozja kien dak ma l-Unjoni Ewropea ta' 11 miljon fuq medda ta' 7 snin. Dan il-gvern permezz ta' ftejn wieħed dwar kumpanija kważi falluta diġa laħaqbil dwar 320 miljon euro f'investiment barrani. War n il-Prem-Ministru vjaġġa li l azerbaiġan Pajjiż importanti aktar minn qatt qabel fid dawn il-provvista ta' gas mir-Russja tinsab perikolata. Xaħġa ħaġa li tkellem dwar ukoll fi gvern li jisma. Il-Prem-Ministru fakkar dwar kif in-nof ta' Malta se jkunu qed isiru numru ta' żviluppi foston fl-erbajn tomna art magħrufa bħala ta' paċe grasso. 20 tomna si jibqaw jintużaw bħala spazju miftuħ. Fil-waqt li n-nofs liħor se jieġi trasformat fħab mediku kummerċjali fost oħrajn. Is-settur tal-avjazzjoni se jkun esplorat aħjar b'mod partikolari il kunċett ta' Green Strip Fawdex. Mistoqsi dwar il-konnessjoni bejn Malta Għawdex, il-Prem Ministru ma eskludix il-possibilità ta' referendum jek l-opinjoni pubblika tkun diversa dwar jekk għandux ikun mina jew pont illi jaqdu iż żewġ gżejjer. Il-Gvern tiġa għandu l-informazzjoni kollha dwar kemm ikun jiswa pont u issa qed l-istess riċerki fuq mina.